Deskritta bħala mossa stramba dik tal-aħħar meta mingħajr ebda diskussjoni jew konsultazzjoni inbidlu l-entry requirements tal-Junior College. Mingħajr spjegazzjoni, il-Ministeru tal-Edukazzjoni ddeċida li low levels tal-Malti, l-Ingliż, il-Mezz u suġġett ta' xjenza mhux ser jibqgħu mandatorji biex student jidħol il-Junior College. Avviż legali pubblikat dan ix-xahar emenda l-att tal-edukazzjoni b'tali mod l-istudenti li jkunu jridu jistudjaw fil-Junior College mhux se jkollhom bżonn il-kwalifiċi bażiċi li kienu jeħtieġu sa ftit ilu, imma jridu jgħaddu biss minn wieħed mit-tliet suġġetti meqjusa bħala ħiliet bażiċi, jiġifieri Ingliż, Malti jew Matematika. Din il-bidla fil-kwalifiċi meħtieġa dħul fil-Junior College ħolqot ukoll ħafna frustrazzjoni fost l-edukaturi li qed iqisu din bħala mossa li se tkompli tniżżel il-livell tal-edukazzjoni tal-istudenti li qed itemmu l-iskola sekondarja. Dan meta f'pajjiżna diġà teżisti problema bil-livell ta' edukazzjoni taż-żgħażagħ tagħna meta jtemmu l-iskola obbligatorja ta' 16-il sena. Il-President tal-MUT Marco Bonnici konferma li l-Union ma kienx konsultata qabel ma daħlu fis-seħħ dawn il-bidliet. L-MUT qed tappella lill-Gvern biex waqaf immedjatament id-dħul ta' din il-liġi u saħqet li ma jistax ikun li l-edukaturi u l-ġenituri jiġu injorati filwaqt li qed tinsisti li fuq din il-kwestjoni jeħtieġ jinstab konsensus.